Nofs il-pajjiż spiċċa bla dawla l-ħin twil wara li l-provista tal-elettriku telqet f'numru kbir ta' lokalitajiet. Tuħ tad-dawl seħħ għal ħabta tal-11:nofs ta' filgħodu. Kien hemm lokalitajiet fejn il-provista ritornat lura n-normal fi ftit ħin, iżda oħrajn damu ħafna iktar mingħajr dawl. NetNews irċieva rapporti minn madwar il-pajjiż ta' tuħ ta' dawl f'numru estensiv ta' lokalitajiet mit-tramuntana san-nofsinhar tal-Gżejjer Maltin. B'rapporti anke ta' traffic lights li spiċċaw mitfija u alarms iduqqu b'konsegwenza ta' dan. Fl-ewwel reazzjoni tagħha Lena Malta tefgħet it-tort fuq Sqallija u l-interconnector. F'post fuq Facebook Lena Malta qalet li nħolqot ħsara fit-trasmissjoni tal-elettriku minn Sqallija bl-interconnector li jaqqat lil Malta mal-Italja. Aktar tard fi stqarrija uffiċjali Lena Malta iċċarat li l-tuħ ta' dawl kien ikkawżat minn diffikultà illi nħolqot fit-terminal tal-interconnector f'Ragusa fi Sqallija, fejn b'konsegwenza ta' hekk tħarbtet 32% tas-sistema ta' distribuzzjoni tal-elettriku. Lena Malta żiedet tgħid illi minħabba dan il-qtuħ bdiet tieħu provvista mill-power station ta' Dellimara. Sa dan it-tant jidher li qed issir ħidma biex tkun stabbilita d-diffikultà li nħolqot f'Ragusa Sqallija u li waslet għal qtuħ fil-provvista tal-elettriku f'Malta.